Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nirringrazzjak Vince tal-li rqajt l-istedina tiegħi. Grazzi lilek tal-istedina. Tgħidilna daqsxejn dwarek hekk? Jiena miżżewweġ għandi 3 tfal, jew 4 bil-marab kollu. Bħalissa retired, easy going life, però naħdem fil-kamp tal-Knisja, għandi grupp li nintaqgħu kull nhar ta' ħamis fil-parroċċja fis-Sant Marju ta' Fatma ġewwa Gwardamanġa, nintaqgħu bħallum il-ħamis mis-7:15 sa' 9 ta' bil-lejl fejn ovvjament nkun trasmess fuq social channel fejn għandna viewers ta' il-fuq minn 3500 persuna. Ovvjament, mbagħad l-affarijiet li nqalgħu matul il-ġibgħa ngħaddu bihom bħal meta tkun ovvjament sper fil-ħajja m'għandekx tagħmel għala tilqa' dak kollu li jiġi bħalma qlajt l-sedina tiegħek. U kont fix-xjena inti ta' Suzi? Kont fix-xjena ta' Kont fix-xjena, kondi fuq il-radjiet lokali diversi kelli programm ta' spiritualità helpline. Kellek esperjenza affaxxinanti. Għalija naraħ affaxxinanti fem. Kienet daqsxi esperjenza li ilu ftit ta' żmien issa, però jiena sa mill-bidu l-ħajja tiegħi kienet minn ċkuniti dejjem kont nattendi il-mużew, kont abbati, kont fil-Leġjun ta' Marija. Ovvjament imbagħad meta tibda tikber il-ħajja tiegħek tibda tinbidel u hekk spiċċajt li bdejt nistudja, l-linja tiegħi kienet il-linja tal-catering. Bdejt nistudja, kif spiċċajt tħalt f'Lukanda fejn bdiet il-xena tal-catering tiegħi fejn hemmhekk bdejt tiela ftit fil-ħajja tiegħi, fil-gradi tiegħi sa spiċċajt general manager ta' din il-hotel fejn kont. Darba fost l-oħrajn niftakar li kien daħal persuna li ma tantx oġbitni, kienet tiġi fil-bar, tieħu xi drinks u titlaq il-barra. Darba fost l-oħrajn meta rajta li d-persuna qed tiġi spiss. Deċidejt li nersaq lejn il-persuna nipprova ntkellima u fil-fatt sirna ħbieb u bdejna nitkellmu, fil-fatt sirt naf li hija Pakistan, kienet aw Malta, dak iż-żmien kienet taħdem fuq vapur li kien qiegħed it-tazza qed jissewwa. Però qalli li kien hemm mumenti li llum jew għada ma jafux meta dak kellu jispiċċa barra minn fuq il-vapur peress li jridu jagħmlu xi xogħol ġewwa u allura ma kellux akkomodazzjoni sura fejn joqgħod. Rridu jtuħ basement, kamra isfel fil-basement tal-vapur, però ma kienx daqshekk safe għalih. U jiena kont għatlu jillestinti kamra u hekk basta li fil-ħodu mal-ewwel ħaġa titlaq lil barra. U fil-fatt hekk kien. U ħapjaċir ħafna u tantu hekk li darba fost oħrajn fil-għaxija ġi għalli nixtieq nkellmek. U niftakar li kellu kaxxa mdaqsa f'idu u għalli għandi di għalli għalik. Għawek nixtieq ngħid li interessa ruħu dak x'kont għatlu dak iż-żmien kont nagħmel maġija jien.
maġija tal-għajnejn u ħeffa tal-idej, ġiviri dak iż-żmien kontent nitrejni ma' Vanni Pule. Ġibni Vanni għaw. Fil-fat kellek programma u ta' Vanni Pule u koll. U fil-fat naraħ diħel ġabli kaxxem daqsa u għalli din għalik għalli biex tejnek fil-ħajja tijak. U nbqaj skantat xsibta rigal. Għalih kienet rigal, malija ma kienieċ rigal, kienet id-destin tal-ħajja tijaj. Fil-fatt meta ftaħta, qabel ma ftaħta tani envelope u fuq dal-envelope kien hemm miktub 3 kelmiet fej kienet tajt għaqdin naqdik, ħobni mħobbok, fiċni musibi. U jiena ftaħ dal-envelope kien hemm istruzzjonijiet xirrid nagħmel. U sada tant għajt speċi ma nafx xem ġol il-kaxxa. U ftaħta u nara ras ta' skeletru. Biex jadaq kollox kienet? Kollox, kompluta. Fil-fatt, meta saqsejtu din xini, beda jgħidli li daka isqof sataniku, kella dak iż-żmien kella ma' 80 sena, u għalli jien ma nadix lil-min natija, u għallu aħna natija lilek biex tkun tajnuna lik palma kienet għalih. Għalli jena għalli il-deadline tiegħi ma nafx meta għalli jena għandi kanser, għalli ovvjament qabel immut nixtieq li jkolli rasi mistrieħa fejn inħalli din ir-ras. U ta' żagħżugħ li kont jiena blajta u aċċettajta. U bdejt nesperjenza kif ħanamel kuntatti ma' din ir-ras. Bdejt nara l-instructions fil-fatt huwa moment appartunda illi l-lum l-10 ta' xar u xek, l-lum l-10 ta' xar. Jiena bejn id-9, bejn it-8 u d-9 ta' xar kont immur il-bot li len, kont nattendi wahdi fom ir-riħ u tiżurriq fis-satra tal-lejl. Għaliex? Għax fid-9 ta' Awwissu kien il-birthday ta' din ir-ras. U waħda mill-istruzzjonijiet, fil-fatt meta ċempiltli u għatlek tajtni ġurnata għal Adamna li juġek għatlek ma nissax. U wara għat kif għat di kombinazzjoni. Ġviri, bejn id-9 u l-10 ta' xar, bejn 8 u d-9 ta' xar, kont inkun li l-en fid-dlam ma' din ir-ras. U allura bdejt namel kuntatti ma' din ir-ras. U bdejt nħoss xi bidliet fil-ħajja tiegħi. Per każu lew ma bdejt warrab il-qudies. Ir-reliġjon bdejt warraba. U automatikament bdiet tinqalab ir-reliġjon tiegħi illi l-Alla tajtu l-ċemp totalment. Ovvjament, bdejt nibża minħabba l-mara. Kollox mistur, kollox waħdi. U bdejt nagħmel dawn il-kuntatti. Tgħidli x'tagħtek ir-ras. Jien ma kont nitloba xejn fil-fatt, jien kont nitloba jien dejjem kont beżan minn ta' madwari. Meta kont spiċċajt mill-ewwel hotel u dħalt f'hotel l-oħra naħdem, hemmhekk kelli challenge ikbar għax kelli hotel li kelli fuq l-1800 resident, kelli staff iktar taħt idejja u hemmhekk kelli challenge kbira u hekk bżajt illi xi ħadd minn ta' madwari jagħmel libsa fir-roti. U fil-fatt dik li kont nitlob li din ir-ras jien protezzjoni u turuni minn qabel xem u memx. Fil-fatt darba fost l-oħrajn kont qiegħed qed naħdem u kien tfajla u qalt li Vince qalt li għandek xi ħaġa fik li hija sopranaturali, għattilha ta' x'intara jien. Qalt li hemm xi ħaġa, qalt li l-irġiel oħra m'għandhomx. Għattila jina mizzewċ, di kienet il-head waiter tijaj, għattila ħadsatej mizzewċ, għattila għalli tħoddix fil-sensazin, u bqajna jem, waqafna. Ħassitek ġivjeri? Skużi? Ħassit ċaħġa. U bqajt għaddej bil-ħidma tijaj, nitlaq minn fuq il-xol,
meta darba fost l-oħrajn kien awissu illi tlaqt mix-xogħol fil-għaxija, kienu għal-ħabta tal-10 nofs u mort fom ir-riħ pers li l-hotel kienet lejn il-qawra, kont iktar viċin għal mort lejn fom ir-riħ. U kif wasalt fuq il-post, tajdlix kifot nasal, ma nafxek ġilix mort fom ir-riħ biex tinżel fil-rdum, misfel hemm vera passaġ dejjaq. Tittuqot attent binara ħseb wara bil-lejl. Jinkon bit-torċ ġviri, dak iż-żmien it-torċis ma kienux LEDs bħallum, kienu daw l-isfar bil-kemm jidher. Sakemm ma tħallikx l-art ukoll. U kont ninżel hemm isfel u din il-ġurnata partikolari niftakar li ċemplet il-mara il-hotel u saqset għalija. U għaltilu għalula Vince mux għalula, Vince selaq. Sadran it-tant, meta kont qed nimmedita, qed nara dal-filmat qudiemi illi l-mara ċemplet fej kont naħdem għalula li minix hemm il-mara bdiet tippanikja, kien hemm il-food and beverage manager liħor illi prova jattili biex il-mara ma tinkwitax. Alla ċempilla, alla ħares, alla Vince, alla ħareġ ftit, alla ma kinux jafu, alla ħareġ ftit, alla daqġej. U waqfet hemmhekk. Xi sija wara reġa' ċemplet il-mara, għaltlu ħares, għaltlu Vince wasal, alla ejwa, alla ħansibu. Ħallewa fuq il-linja u bdiet tfittex lemmu law, u jiena qbadt, erfajt l-affarijiet kollha u tlaqt li d-dar. Qabel ma wasalt id-dar, batt id-dejja msaħtom mar-rota, wasalt id-dar, għalt li ġara. Ta' xeq, ta' kont fit-triq taħat panċer. Għatta ċempilt il-xogħol u għalt li jwa. Għatta l-issat la kombinazzjoni tlaqt, ta' ma kienux jafu li tlaqt, għallu li ċempilt, ta' uġej, ta' t-kivon ġej, taħat panċer. Għalt li għalli li għatet id-dura ta' għaletta, ma konċen, ta' reception, ta' t-lom sejjer, ta' jidu ġeħat panċer, ta' mara jdejja. U miskina belata. Ġviri, jien kont nitlob protezzjoni tiegħi nifsi u nara x'inhu jiġri warajja. Jekk inti tridi naqdik bħalma hemm miktub, inti taqdi lili. Tiżommni aware x'inhu jiġri warajja. Ovvjament iż-żmien baqa' għaddej bqajt nagħmel meditazzjonijiet tiegħi. Van Nipole kont tgħidlu biha li? Skużi? Il-Van Nipole kont tgħidlu biha. Le, mbagħad Van Nipole kont tajt. Konti tajt ma Van Nipole, mbagħad ma bqajtx nipprattika l-maġija mbagħad. Mbagħad bħal speċi din it-tfajla li semmejtlek li kienet indunat xi ħaġa li kienet head waiters tiegħi baqgħet issus warajja u reġgħet saqsitni għat-tieni darba. U niftakar kollna qegħdin nieklu u qalt li Vince qalt li ħanerġa' nsaqsik, qalt li xem differenti. Ta' ħanajdlek ta' m'hemm xejn. Qalt li mhux m'hemm xejn, qalt li xi ħaġa hemm. Ta' ħanajdlek ta' tkun l-ewwel persuna li niftaħ qalbi miegħek. Tara ma nkunx naf li ftaħt ħalqek ma' xi ħadd. U għattilla l-istorja kollha. Fil-fatt fuq id-desk tiegħi fl-uffiċċju kelli replika tagħha rassa skaletru żgħira u dejjem faċċata tiegħi. U kienet qalt li mela lek għandek dik ir-rassa skaletru hemmhekk. Għalt li dak il-moment għalt li between 8 and 9 għalt li f'dik il-ġurnata tneħħija minn hemmhekk titfaħħa fil-kexxun. Assja. Il-notat. Skużi? Il-notat. Il-notat kollu. Meta bdiet taħseb li hemm xi ħaġa, bdiet tqis lill-passi tiegħi. Tiftakarx kien kull joma? Kull joma? Kull joma sammut. Sammut. Miż-żewġ ma sammut jew Le, xebba. U di baqt ma kienx happy, rritni barra minn dan iċ-ċirku. Fil-fatt mbagħad darba fost l-oħrajn ġiet waħda mill-waitresses qalt li Vince, qalt li għamel li pjaċir, qalt li nixtieqek illi taqra li xorti, għatta ma naqra xorti. Għatta min qallek? Għalt li xej, għalt li mek għandek tendenza, għalt li naħseb li jintaqra xorti għatta għalja. U rrit għalli darba, darbtejt li darbiet. U ma t-tiri darba t-lorra jta timx l-uffiċju.
U għattila ħarsa, għattila mux xort, għatta mux fuq idejk, għatta fajnejk, għatta ħares fis fajnejja. U ħarset fajnejja, għattila ħarset t-inti ixtar d-diħel, għattila sessifer. U għabdet titħaq. Ta' biex titħaq. Għatli minn sensifer, għatla xin laqas nirkeb fuq l-skalapiza tal-aeroplan għax nibza minnu. Għalta ħseb għam sessifer. Għattil inti ixtar d-diħel sessifer. Għattila, u meta tiġi lura, għattila se jkollok inċident. Qabel konna najdula it-tela tal-gass fej kienem aħna u t-lajn li San Ġuan emmek kienem tank kbir tal-gass. Għattin se jkollok inċident emmek. Traffiku ta' sraħbat, intu nizla għattila se ssib xaħti dur minn ċismu u juhduk ħedun. Għattila u se tweġġa. U baqab titħaq. Wasal żmien, ġimgħa qabel li għalt li Vince, għalt li taf li klimek sa jseħħ ħatta xi ġifirin, għalt li ħansifer il-ġimgħa d-dieħla. Taħsifer, għalt li mela. Għalt li s-sattini parti għed bezzani, għalt li dik it-triq għalt li ħan nipprova illi niskansa ma għaddix minn hemm. U sifret ġiet lura u għaddit minn dik it-triq u tfarket. Astja. U ħarġit illa l-ħadma tamni ħera. Baqa skantat għalt li Vince, meta kellimta għalt li Vince, għalt li meta ħabat, għalt li nħares lejli l-mera, għalt li nara lilek. Għalt li nara lilek. Ġi, jina, essaċċaċ kien min jgħid li għatma tlabta flus ma konċ nitloba, raġunu maħda li dak iż-żmien kelli paga tajba, I was well off, ma konċ jonqosni xej bħala flus. Jina mux bnidem tal-flus, pas speċi għatma flus. Kem taddi? Kem naddi? Le, naddi tajjeb. Pas speċi ma kellix problema. Ovvjament, unbat il-baqat għaddejja din il-headwaiters baqat tħuf warajja, baqat tiġru warajja. Darba fost l-oħrajn tal-bitni 15 lif u tajtomla. Għalt li it-tini ġimma taħħa għalt li Vince ċemplit li għalt li għamilt li appuntament, għalt li ma' saċerdot, għalt li rabat, għalt li biex tkellmu fuq dik il-problema tijak, tal-eta. Tassam il-saċerdoti u knejjes, tal-għamil li pjaċir. Għalt li samilt li appuntament, tal-għamil nixtiela ta' u iġbetni minn iġbet minnaw u tlajt. U meksibt il-viċi kappillan dak iż-żmien kien Dun Alfred u minnaw nsellimlu u niftakar kont għamilt kważi fuq sija u nofsatej miegħu. U tant ħassejtni ferħan, tant ħassejt bidla dakinhar illi wara 13 sena sħaħ għatlu nixtieq illi nitqarben. Dak il-ħin il-Knisja kienet magħluqa, riġna fuq l-artal. Dak il-ħin daħal is-sagrestan u fetaħ il-Knisja. U bdew deħlin xi nies jien qiegħed fuq l-artal, qarbinni, kif appena qarbinni, nsir abjad karti bda jxuq lara għalija u ħassejt xi ħadd jifgani. Qabadni, ħalla s-sagrament fuq l-artal, qabadni u daħħalni wara l-artal. U beda jitlob fuqi, għalli prova blaħħa, blajta, u ġejta normal. Ġejta normal, għalli ġara għalli għatlu ma nafx. Tlaqt minnem, l-għada ċempilt il-headway, tista' tieħu paċenzja ta' tħol xogħol għattila għax irrid imur narmi ir-ras. Għalli wasalt għattiliwa, tambat najdlek kollox. U niftakar fil-ħodu mort wit iż-żurriq u baddin ir-ras u tfajta għall-isfel fl-irdumijiet. Bil-kaxxa jew mingħajr kaxxa? Bla kaxxa. U wara mort ix-xogħol u qed tarfil għax ġara u ma ġarax. Ovvjament hemmhekk żmien beda d-dej sattan dejt inħoss u ġie hawnhekk f'sidri. U biex naqtaħħa fil-qasir, għamilt kważi sena u nofs
diħel u reġistrar, m'għandi xejn, ma jistgħux jidun l-pilloli, però kienet darba fost l-oħrajn li kienet kont fuq ix-xogħol, it-tieni attakk ta' uġieħ hawnhekk, ġabu l-ambulanza, ġi tkellem it-tabib, għallhom ma nistax niċċertifika hekk hux mejjed jew le. Astja. Għallulu nifs mhux jieħu, il-polz wieqaf, però ma nistax nassigura illi hu mejjed jew mhux jew huwa ħaj. Ħaduni l-isptar tefgħuni s-CCU, kienu xi l-11 ta' filgħodu, Montiners, wires kontra wires, fl-erba' ġejt f'tiegħi u lajt il-wires kollha. Qomt, ġiet in-ners tiġri qalt li x'in tagħmel. Għattila ħanilbes ħammur li d-dar, għalt li mela x'tagħmel, għattila ħanilbes ħammur li d-dar. Jiena dak iż-żmien, ovvjament kien St. Luke's, jiena gwarda manġa noqgħod jiġix kantu il-bot mill-isptar. Ma kellix bot. Għattila jiena noqgħod viċin għattila għalt li għalt tiffermuni, għattila nifferma li kun itlaq. Kif mort id-dar il-mara baqgħet skantata. Anyway, bajt li diħelu ħireġ l-isptar, jatun il-medicina narmi. Għalxej. Jien kon naf x'inhu jiġri. Però kien hemm darba fost l-oħrajn li kien hemm oħt il-mara ħalli ħfilla l-lum mejta illi kienet mitħla sew ma' Patria li Javella u di qatt ma kienet ġiet tarani l-isptar, però kienet ġurnata li darba midhom ġiet tarani u meta keċċew in-nies il-barra baqgħet hemmhekk. Qalt li Vince, qalt li trid grupp ta' talbi jiġi jitlob fuqek. Taw ħallini bi kwieti, mur tlaqlem. U telqiet. Sadattant, meta ħariġt minn hemmhekk, reġa' tani uġieħ u għaddet darba ħammur għand it-tabib tiegħi. U dak iż-żmien tabib tiegħi kien Dr. John Bonnici Mallija u mort għandu Rani għalli Vince, għalli musentik medicina, għalli nuka medicina li nistantiki għawada tlu xini, iqaf mill-li qed tagħmel u jaddidek. Uħriġ minn hemm skantat. Għaddattini wieħed oħt il-mara u dasa ta' daw kif jafu. Mort id-dar u l-uġieħ bida iktar jipersisti l-mara għalti x'namlu għattalija, għanibqaw għatta inutli tbat l-isprar. Għaddew xi 3 xhur, 4 xhur minn fuq dal-każ u jgħid fis-soddet nara gazzetta u nara tifel mill-Ħamrun itella rasta skaletru fil-bajja tal-Qajjenza. Qajjenza, si. Di x'inhien. Għatli fiex għat mizzurri għal-Qajjenza. Għat laqqasbu għal das ma jagħmilha. Mentri si provajt insib nara fejni din ir-ras, kien hemm ħabib tiegħi jaħdem mal-Forzi Armata u sa sejtu għalli fejn qiegħda insomma u mort minn barra nipprova nagħmel kuntatt ma' din ir-ras u fil-fatt kienet hi. Fil-fatt kienet l-istess ras li bix-xedaq kollox kienet għadha bix-xedaq. Kienet għad normali, kienet normali. U kienet l-istess hi. L-istess. L-iskal kienet kelmek? Le, l-iskal kienet kont inħoss ċertu sħanat, ċertu powers, illi jien minix waħdi, hemm xi ħadd miegħi. Kont tħoss preżenza? Tħoss preżenza u preżenza qawwija. U preżenza qawwija. U ikun hemm ir-respons jiġifieri jekk jien nitlob xi ħaġa bħalma dejjem tlabt. Sewwa li jkun hemm li nkun naf x'inhu jiġri madwari, dejjem irnexxa. Jien ma nistax ngħid illum il-ġurnata il-mara qiegħda d-dar x'inhi tagħmel hekk xi sajjar jew qiegħda fuq il-kompjuter. Qabel kont tkun taf. Imma jekk ċuċċata bħal diħa ngħid, jekk ngħid ir-ras għajdli x'inhi tagħmel il-mara bħalissa. Tgħidli tieħu xawer. Nħossa li tieħu xawer. Daqshekk kienet powerful. Ejja mbagħad fil-fatt
Konna wasalna, fil-mara, illi bħal speċi ridet bil-fors taf x'nu jiġri. U kien hemmhekk illi għattela l-istorja kollha. U għalt li, ngħidu r-Rożarja, ta' tibdilix bil-Rożarja, ta' marriġ nablu r-Rożarja. Għatlek daqshekk full stop. ċemplet il-luħta, għalta b'sarta jien li hemm xi ħaġa sopranaturali. Għaltila x'qallek, għattajdila li marriġ nablu r-Rożarja, għalta ħallek jikwita, għalta uġġa saqsieħ. Għaddiet xi ġimgħatej riġa' sejtni u kont aċċettajt li jiġi patrija li hija d-dajr. Fil-fatt, meta kien ġi patrija li jagħmel eżorċiżmu fuqi, dak kien l-ewwel eżorċiżmu li għamel patrija li meta kien eżorċista. Fuqek jiġifieri l-ewwel wieħed? Jien kont l-ewwel wieħed f'Malta li għamel l-eżorċiżmu. Fil-fatt, għamluli kien ġiddar għandi, kien ġab xi 4 persuni miegħu. U niftakar konna filna f'kamra jiena u qed ngħidu l-istorja kollha ġara. Dak il-mument qara kiesaħ beda nieżel mimma idejja nirtrijat. Dana ovvjament jiġdu għandi videos tiegħu li huma pubblikati. Llum il-ġurnata patrija ovvjament mejjet, però hemm xhieda tiegħu ta' dan kollha ġifieri mhux mart tal-moħħ bħalma ġili jkun hawn jgħidlek jien għandi xietan ġo fiha però jkun mart tal-moħħ, però ma kienx mart tal-moħħ hija verità li hija dokumentata minn patrija li hija vella ġifieri. Jien iktar tagħmel sens l-istorja tiegħek milli nara xi ħadd joqgħod jitkellem ma tkunx taf x'inhu jgħid. Le fimni jiena da għalfejn għandu jkellmek b'lingwa. Kif da din lingwa qasada tintuża, allura jiena f'moħħi kont ngħid kieku vera kien hemm xi ħaġa li tagħmel kuntatt, kienet tagħmel kuntatt telepatikament, fint jew torik images jew tarik affarijiet oħra, fim, mhux bil-kliem. Le, jiena fil-fatt qatt ma kelli dawk is-sintomi ħlief dikinhar stess meta għamel l-eżorċiżmu fuqi illi laqqas huwa tista' tgħid lingwaġġ. Niftakar meta beda jitlob fuqi rawwa bdiet ħirġa minn ħalqi u kull ma beda jisma' biss dgergir. Xi ħadd iħarħar bħal speċi bħal meta tkun irrabjat ma kienx lingwaġġ ta' xejn bħalma ġili jgħidu hemm każi li jsir lingwaġġ, ġifieri jiena attendi. Imma l-lingwaġġ ikun jintaraf. Il-lingwaġġ kien jintaraf. Ikun lingwa moderna, mhux lingwa li ntilfet. Lingwaġġ bħal meta nitkellmu jiena u inti. Għax kieku mhux ħajamel, jiena dak kif ħanifhem l-Ebrajk, jien l-Ebrajk qatt ma studjajtu biex jagħmel impatt, da jrid jagħmel impatt fuq xi ħaġa li isma' diet nifhimha jiena. Le, ma hu jsejjed il-każ li pekażu jiena Malti ma nafx nitkellem bit-Taljan u jekk inkun possessat nista' nuża lingwaġġ Taljan. Ejwa, ma nkunx jien, imma l-Taljan li jiftiem. Taljan, eżatt, imma Taljan pereżempju, Taljan huwa modern. Fimt? Dej l-Ebrajk u hekk. Qed nifhmek, le. No. Hemm lingwaġġ li jiftiem. Sewa meta jkun bnien possessat u hemmhekk hija realtà mbagħad għax dan tajt meta tfittex fuq il-persuna tajt dalaqqas jaf jikteb ismu kif jaf b'żewġ lingwi. Jekk jien noqgħod infittex u naqra u da. U meta tibda taqra, tibda tgħid tara mela daw. Kont naqra ktieb partikolari parissa mhux jiġini f'moħħi l-isem. Fuq il-ktieb jgħidlek, isma' daw qegħdin mhux qegħdin biex iweġġak, mhux ħajġi jweġġak dan. Fimt? Kieku tkun possedut, xi ħadd possedut mhux ħajġi u jsawtek jew ħajprova jweġġak, fimt? Daw qegħdin hemm biex jinstigaw il-biża' u jġaluk temmen li x-xitan jeżisti. Fimt dik xogħolhom biss. Fimni li jġaluk temmen li x-xitan jeżisti. Ma nniżilix dik jien personalment għaliex għax jiena irqatt u qomt ma' xitan u esperjenza fil-ħajja tiegħi. Barra minn hekk
ma ninsewx illi l-iskrittura mazza ix-xetan ukoll ittenta li Kristu. Ġifieri il-ħażen sa mill-bidu tad-dinja illi x-xetan ħal-forma ta' serb u ttanta lil Adam u l-Eva, illi Adam u Eva kienu ġeneru. Ġifieri il-ħażen minn dejjem. Issa il-ħażen jekkux xetan, jekkux karrotta, jekkux xini, sewa, imma il-ħażen dejjem eżista. Issa minn fejn ġej, minnu ir-re ta' dlamijiet ma nafux. Aħna jidulu xetan. Fil-fatt jgħidlek illi wieħed waħdu ma' saċerdot mhuwiex biżejjed imma jġor 7 oħra miegħu. Biex is-saċerdot iwaqqgħu fid-dnub u jfixkluh. Ara mal-bniedem miegħek. Le, wieħed biżejjed. Għaliex għax jiena u inti boloħ. Naqgħu malaj, dajfin. Jien tafx qatt di ġo moħħi dana u mistoqsija. Kieku jiena assis sawa u għandi xi ħadd ippossedut. Ma naqgħodx nitlob fuq biex neħelsu mal-ewwel, ħanejlek għajxiex. Nipprova nsaqsi d-domandi lix-xitan, ħanara xi jtini. Naf li ssir ta' il-Vatikan. Le, fil-fatt, le, mhux il-Vatikan biss, fil-fatt l-ebda eżorċista ma jitlob fuq mal-ewwel biex joħroġ. Le, ma nitolbu informazzjoni minn naħa l-oħra, xejn jiġri naħa l-oħra. Le, huma l-ewwel ma jitolbu, huma l-ewwel jagħmlu jaraw x'ġara kif x'fatta u sebaħ. Fil-fatt, illum il-ġurnata l-eżorċismu iktar ħareġ u iktar għamlu studju f'sewwa, li qabel jgħidulek ħara, iva, inti possessat. Le, jibatuk għand psikjatra, il-psikjatra jagħmel ix-xogħol tiegħu, joħroġ ir-rapport u jibgħatu l-eżorċista. Issa, jekk il-psikjatra jikkonkludi għallu, le, dan mar tal-moħħ, dan għandu bżonn il-mediċina. Et jaħseb l-għab, kemm hawn nies li jgħidulek għax għandi mamul. Għandek mamul biex, ma għandna kollox jinkisilli, ma skuża ta'. Janki kollox jinkisilli mhux stradikati. Le, ma dana, jekk jiena nġib il-mobile u npoġġi ħaw, ħanilaba l-avukat tax-xitan u nħobbna mill-avukat tiegħu da. Naf li hawnhekk mhux sejf jiena. Imma jekk nolqot is-saqaj tiegħu da, l-istent ħajaqa. Ovvjament il-bniedem lew ma jgħidlek speċjalment da ħaqqa x-xitan, ħaq int mela x-xitan. Għax int poġġejtu hemm, taf li mhux sejf. Hawnhekk nqogħdu attenti aħna li kull ma naraw għax jien għandi mamul. U iktar ma taħseb li inti għandek mamul, il-mamul se ġibu fuqek int stess. Għax dak li tagħmel dak li ħadd t-movie fil-ħajja tiegħek kollox ħajdur kontrik. What you ask you get. Da' sekku. Interessanti. Unkompli lek fej ħallejna illi hekk wara dis-sezzjoni ta' patrialija ovvjament rġajt lura lejn il-Knisja, bdejt nitqarben, ovvjament biċċa bissierek dak iż-żminijiet li kont għadni bir-ras jiena minħabba l-mara kont immur Knisja. U kont nħossi dak il-ħin li minix posti hemmhekk, speċjalment waqt li l-konsagrazzjoni huwa kien mument ta' profanazzjoni għalija li profana l-ostja. Kont hu pjaċir hemmhekk dak iż-żmien. Però meta żmien għadda mbagħad bdejt nintegra ruħi fi Knisja, ġejt bdejt miexi, ovvjament hemmhekk bdew l-attakki. L-attakki fil-luġiħ ta' sidri muwafqux baqgħu għaddejjin, mhux daqshekk spissi. Però darba fost l-oħrajn niftakar li qiegħed id-dar kelli akwarjum issu daqs 3 piedi 4 piedi twil u kien mimli ħut u darba minnhom qiegħed fis-salott fejn kien l-akwarjum u qed nagħmel xi talb hemmhekk u f'daqqa waħda nisma' il-ħut jiġġerra min-naħa l-oħra jaqbes ħsejjes tal-ilma x'inhu jiġrin. U f'daqqa waħda dan l-akwarjum minn abjad kristall naraħ aħmar kollu dmija. Ħaġġara jien.
U tfejtu u tħalt norqod. Lada fil-ħodu rajt u nara l-ħut kollu mejjet. Astja. Kien hemm ġlieda bej kelli xark u kelli ħut oħra u kelli ġildu bejnietom u qatlu l-ħut kollha u l-ilma minn abjad kristall sa x'ismu. Darba fost l-oħrajn inċidenti ieħor li kelli linfa bi globi tondi isfel miftuħ illi again kontent nitlob bil-bibja miftuħa u waqt kontent nitlob minna nisma' krakjatura u taqa' tondjatura daqshekk tal-ħġieġa fuq il-bibja. Ħaristek u nara toqba. Ma tmistax ikut. Għax kienet ħġieġa tant fina illi diffiċli anka biex tikkrakja. U niftakar kont kellimt il-patrija lija daqqa ostja u ra iċ-ċirkonferenza tagħha daqs l-ostja eżatt. Għalli kif ġrat u qed ngħidu. Fil-fatt mur tant wieħed tal-ħġieġ msemmi sew Malta ħatlu globu u għatlu għandi da globu għatlu irrit li għattara t-toqba għatlu namel toqb id-dawra kolla. Għallu dik minna mill-lek. Għatlu ma sirja u le, għallu ma jistaxir. Għallu saħna bit-teknoloġija li għanna għalli ma naqtaw għalli xantu fin dak għalli kif tħoss sħana tfaqqa. Tfaqqa, għastja. Għalli ma kif ġraddi, għatlu ekku ekmu. Għalli laqas istanajdik bisħana tal-bozza. Għalli għax għandek fetħa daqsek għalli għal-bozza, għalli ma jistax kun bisħan tal-bozza. Għatlu ma jistax kun bisħan tal-bozza, għax kienet mitfija l-linfa. U koll għalli ma misteru tabiħ. U ġiri kellek xiexsejjes? Skużi? Ġiri kellek xiexsejjes, ma xiexsejjes id-dar? Le, f'mieżat t-saċne, xsejjes għatma kelli. Ġifri għatma smajt. Iktar affarijiet bħal daw, bħal speċi. Għatma smajt per eżempju? Le. Jew bħal zrar jaqa. Le, jew boċċie. Dawk li kellna meta konna żgħar. Xsejjes xej. Iktar kelli movimenti milli xsejjes bekażu darba tissalott, ovvjament magħluq. Kelli xema mixawla u dina bdejt nara l-ilsin tagħha iteb mixi emmulaw bħal meta jkollok ziffari ħaddejja. Ma salott magħluq bib ta' barra magħluq jiġifieri ma kremx impossibbli li jkun hemm riħ, fimt? Iva, fil-fatt minn hemmhekk imbagħad għajt mixi l-qudiem għajt nitlob ovvjament kelli oppożizzjoni ħafna minn satanisti ġewwa Malta li daw ovvjament riedu li intihom din ir-ras. Il-ras kienet ta' għandek ġifieri? Le, il-ras kienet instabet u żammew l-forzi għal Malta mbagħad daħlu għall-Università. Minn hemmhekk u mbagħad għamlu xi studji fuq għaddu studjawha, kisruha mbagħad. Kisruha. ċert hemm li kisruha? Skużi? ċert li kisruha? Ija, ċert kisser. ċert imkisser, ma natatx il-ħat lura ġifieri. Da x'kien iż-żminijiet, għax kien hemm żmien kienu jistudjaw il-paranormal. Kellet 80 sena fuq dak iż-żmien li kienet għandi fil-bidu. Le, ma meta kienet jagħmlu l-istudju fuqha l-università. Le, dik l-forzi armati mbagħad kienu ħadu huma ħadu l-università. Jien fil-fatt kont għamilt kuntatti magħha tlajt l-università fejn kienet fil-laboratorju tagħhom. Ġi fuq barra, minn barra mhux minn ġewwa. Mbagħad sirt naf li minn hemmhekk huma kienu kisruha farkuha u kienu difnuha x'imkien. Però ma sirtx naf fejn difnuha. Kieku kellek tgħaddi meħdejha ġifieri tħossha illum il-ġurnata. Ma nażardax illum il-ġurnata. Le, jien naf inti ma tafx fejn qiegħda, imma jekk tgħaddi meħdejha kieku jkollok. Le, jiena nemmen li ku illum il-ġurnata jekk ngħaddi meħdejha. No. Ma tħossix. Għax tlift il-kuntatt issa. Tlift il-kuntatt. Ġi m'hemmx kuntatti minna magħha. Smajt storja ta' wieħed kellu xi ħaġa simili. Imma dil-iskal kienet tkellmu. Ġifieri. U ma kienx skal ta' bniedem, ġa skal maħduma.
ħanajlek, daw affarijiet, palmet najdu, ma nistax nġudika, il-verità ħadd ma jafa. Jista' jkun mar tal-moħħ, jista' jkun jinnaf persuna li hija fissata di, għandha l-kamra tagħha mimlija rjus tal-mwiet, tilbes, pendent ta' rassa mewt, ċurkett, saħansita għal-mobile, bħala screen għandha rassa mewt. Ġiri, bħalmet najdu, jista' jkun xi ħadd moħħu baj li għandu bżon għajnuna ta' psikjatra, jen kella jkun bniedem iffissat fuq hekk. Jien niftakar meta kont il-mużew, kont kbir kemm kelli 13-14 sena, żmien l-Easter kellna 3 jiem ta' meditazzjoni. Nimmeditaw il-mewt ta' Kristu. U kellna rassa skaljetru. Ukoll. Ma le, dika s-sir, għaxija s-sir meditation. Resta skaljetru vera. Le. Replika. Imma s-sir meditazzjoni fuq il-mewt. Tal-bniedem, fimt? Biex iktar tidħol fija xin il-mewt tal-ik. Daqsek, mux meditazzjoni bħalma kont namel jiena, fimt? Fil-ħazen. Tammel li ħajja wara l-mewt biz. Ija, nemmen fija. Fil-fatt, jien nemmen li din il-ħajja hija eżami għal kull persuna, għal kull bniedem. Il-bniedem mhux postu fid-dinja. Ma ġiex maħluq biex jibqgħu hekk, għaliex Kristu għala stess għala li maħniex mhux postna. Postna huwa sema pajjiżna, aħna għal dik irid naħdmu. Issa, jekk hux ġenna, jekk l-infern x'inhu l-ġenna materjali. Bħalma għatlek qabel il-program, il-fidi kollox. Issa, il-fidi, jekk jien buddist, jekk jien satanist, jekk jiena qed nagħmel tajjeb. Aw min jgħidlek jiena nħobb u ngħin il-proxmu. Imma tħobb u tgħin il-proxmu, taf li għandek l-imħabba u tgħin il-proxmu. Messi kollok ejra, mibeda u egoizmu, għax min tagħmel xejn. Issa jekk inti buddist, jekk inti satanist, jekk inti mormon, jekk inti Ġehova, inti xint, tawa, u jekk inti m'intix tagħmel dak, għal xejn taħdem. Hawn Malta għandna Mormons. Mormons? Ejja. Ejja? Għax kont naf. Jiena bniedem li jekk tiġi d-dar tiegħi għandi l-bibji kollha. Sal-bibja satanika għandi, kull min jiġi hemmhekk ħabbat li l-bib, nieħu pjaċir nitkellem magħhom, naċċettahom. Però timporin li ġbin. Dik li ngħidilhom l-ewwel. Għandek moħħok miftuħ tara x'hemm. Ngħidilhom x'inti Mormons, all right. Naqla l-bibja tiegħek dak mhux ħajja influwenza kemm twemmin Nammirak men ta' ħandaħlek, però inżomm twemminek, jien ħażomm twemminek. Ma reġliet. Diskursata nitkellmu daqshekk. Allura għalfejn pereżempju jien naf meta nistednu l-qassisin ma jiġux minn għal diskursata. Jibżaw daqshekk minn. Jien għedlek il-pożizzjoni tiegħi x'inhi qabel il-programm, jiġifieri nemmen hemm xi ħaġa ma nemmenx fil-mod konvenzjonali. Ħanajdlek jien ma naqbilx ma' ċertu nies illi dana hawn nies u hawn nies ejja nħallu reliġjon barra. Hawn nies illi huma fissati fuq il-politika. Ara ġbin, issemmillix ir-roża, ara titkellimni kontra r-roża, għax nieklok. Però inta titkellem kontra l-iswed u toffendini bl-iswed. L-fissazzjoni hija ħażina għal kollox, anke fir-reliġjon. Alla ma jridx bniedem ifissat, Alla jrid illi int timxi skont it-talim tiegħu, full stop. Jiena anke daw il-fessi, jiena pekażu fessi ta' barra għalija zero, ma nistax għalihom. X'huma jteqimu statwa? Le, ħalli għal-istatwa. Għax dik hija kontra kull min jitkellem kontra l-istatwi. Għaliex Kristu sewa Alla kien qalli l-David jibni l-arka tal-patt. Dik hija statwa u daħal biha fit-tempju. Alla ordna lil Mose jibni s-serpent tal-bronz. U għal xiex biex iħarrishom
Għal-kem fil-Deuteronomi jgħidlek tamil xallat la fissem u laqqas fl-art u tamil lebda ġbija. Eżatt. Ma mandux jasam Alla tijak. Ma jfissirx jiena darba kelli kas id-dar. Qiegħed id-dar u ġewni ħalli ma nkonfondix billi semmihom, tnejn tal-Ġehova, żewġ fajdiet. U kien żmien id-duluri. U ħabtu ftaħtilhom u bħal matlek jien nilqa' kulħadd id-dar. U qed narhom bil-wiċċ tawel f'idejhom, tilhom Ġehova, tilhom ħanġib il-Bibja tagħkom. Għalt li l-istess waħda tal-letta, ħanġib il-Bibja tagħkom, ta' dik il-Bibja li hija l-Bibja ta' reliġjon tiegħi, dik qiegħda għandkom biex tqarqu biha. Tanqablu l-Bibja tagħhom ma dik il-Bibja. Naw it-testi jekk irrux l-istess. Le. U għalqet ħalqa. Il-Mormons viċin ta' Ġehova, ħafna. U għalt li l-mara għatta għalja, għalt li ma mussenislu, għatta tibżax għatta u barra fuq tarġa. U għallajt il-bib mbexxa ek u faċċat ek. Kienet il-ġimma ta' d-duluri, kelli d-duluri mixawla. U nitkellmu, waħdet nara sejra ek, tħares fuq ġewwa. Fl-aħħar bes ita, għalt li jemmar intom, għalt li tadduraw l-istatwi. Tax namel? Għalt li intom tadduraw l-istatwi, għatta dispeċini. Tejma nadura l-ħadd. Taqqas il-mara, jew il-lommu l-missieri ma nadura jen. Ta' nadura l-Alla. Ta' nqim statwa iva, nadura qatt. Għalt li malla tijak għatta tajdli xoħra, dik miex Alla tijaj. Għalt li ma murara li kuj kisruwili, għatta kisruwili, għatta minuta da. Tal-ġewa, batt id-duluri u sabbatta mal-art qoddima. Għattela kem tiswa lija dik? Ta' kem tiswa lija dik? Għattela, Alla qal, ma namlux bijat, u namlu Alla tana. Għattela emlar, għattela għandek raġun ta' tajtek, għattax fil-festi tana, għattela l-istatwi li nħorġu kollha Alla tana. Għattax nħorġu kulħadd tiċabċab għal-qaddisa u l-qaddisa tal-patrun. Għattela ma tafrafejta fil-proġezzjoni sa fuq it-suntir. Naraw għattela tiġri tarax nizzu fitjaw bil-istatwa, għattela mbat il-bib ta' knisja l-ġewwa biex najdu grazzi lill-Alla tal-festa tajba li kenna. Alright, u għal-barka sagramentali ma jitħollok ħadd. Ta' dak in-nisrani. Ta' li tweġġanix, ta' xin straight. Ma nistax ngħid it-tajjeb ngħidlu ħażin u l-ħażin ngħidlu tajjeb. Ta' jien m'iniex daqshekk bye. Ta' dispeċini. Ta' jiena lekk in-nies jitkellmu miegħi u jafu ma' min qed jitkellmu, għax jien fejnu tiegħi fejn dak niżjed tiegħi. Daqshekk sorry. Ta' jien llum il-ħajja għalmitni għaliex għext il-Kristu fil-ħajja tiegħi. Għext lix-xitan u rġajt qed ngħix il-Kristu differenti fil-ħajja tiegħi. Jien il-ħadd ma niġġudika għax m'għandi l-ebda dritt. Dak jagħmel Alla mbagħad mhux jien. Issa Alla u minu. Issa Alla Muhammed, Alla u minu. U jirrit iġġudika mhux jien. Jiena twemmen tiegħi huwa dak Alla li nemmen fih, full stop. U ħadd mhux jqlibni. U fil-verità inti jien naf tqim Alla wieħed u tgħix tajjeb u ma ddejjaq il-ħadd biżżejjed inti xtrajt it-ticket. Imma diki, imma ma tistax mhux biżżejjed. Għax jekk jien jekk ngħix ir-reliġjon tiegħi għax anke din oħra hawn insara li jemlu falla. Jgħidlek jiena bil-kuruna f'idejja minn fil-uża fil-għaxija. Immur nitqarben kuljum. Nisrani da, kattoliku, mammet. Jemmen falla, jgħid il-karità, però mbagħad tara ħireġ minn ġo knisja fuq it-suntir. Rajta l-Grace Allation daħlet, u x'kienet li jibsa xarru kaza. Xi swilek li għandek kuruna f'idejk li titqarben kuljum xej totalment artifiċjali. Dak mhux il-Kristjan, dak mhux il-Kattoliku, jiddispeċini. Jiena trażaq fommi jiddispeċini, kelma ngħidha.
Mela Vince, xtaqt tgħidulhom xi ħaġa li semmija hemm barra? Ovvjament xi ħaġa li ma tixmu l-Università li l-imħabba hija importanti bejnietna, bejn aħna li aħna aħwa fi Krissu. Right? U xi tfisser l-imħabba? L-imħabba rridu verament nħobbu l-ġurġin, nirrispettaw il-ġurġin. Jekk ikonna daw it-tlet pilastri, l-egoizmu, l-lejra u l-mibeda ma hemmx imħabba. Aħna nisimgħu ħafna illi il-Malti huwa ġenerus mhux billi naraw il-maratoni u nitfal flus biex jidher ismi. Il-ġenerożità tagħna tkun ġenerożità fl-imħabba. Il-flus mhumiex kollox għall-imħabba, hija mħabba ta' sew li aħna għal kull istituzzjoni, missjoni nagħtu l-imħabba tagħna permezz tal-flus, imma naraw l-imħabba tagħna bejnietna. Naraw niżnu it-tajjeb mill-ħażin u l-ħażin mit-tajjeb, noqogħdu attenti. Illum il-ġurnata d-dinja qed tipprova tiggranfa ma' kull wieħed waħda minnha. After all, il-ħajja tagħna hija qasira, ejjew ngawduha kif suppost u kif jixraq u missa ngħid illi ersqu lejn Alla, x'inhi r-reliġjon tiegħek? Ersaq lejn dak it-twemmin illi jintemmen fih. Biex illum jew għada tiġi ġudikat. Issa minn Alla tiegħi u minn Alla tiegħek il-ġudizzju qiegħed hemmhekk. Immorru fid-dinja ovvja fil-ħajja li ġejja illi kalla jrid forsi naraw il-xulxin u ngħidlek wasalna. Forsi nerġgħu niġu hawnhekk. Mbagħad nerġgħu niġu hawnhekk skont ma jgħidu. Però hija ħaġa li hekk irnoqgħdu attenti li ma nħaltux ċertu affarijiet, speċjalment it-teknoloġija mar-reliġjon u ħafna affarijiet għax hawn min jgħidlek li aħna ġej mix-xadini. Mentri l-Bibja tgħidlek li meta Alla ħalaq il-bniedem ħalqu ġbija tiegħu. Mela, jekk aħna ġejjin mix-xadini sewwa, skont ma jgħidu, dak iż-żmien li ħalaq lili Alla meta ħalaq il-bniedem, ngħidu hekk mhux lili, meta ħalaq il-bniedem u ħallaqu ġbija tiegħu, mela jekk Alla ħalaq ġbija tal-bniedem xadin sewwa, allura Alla nnifsu kien gorilla la ħalaq ġbija tiegħu u hekk. Alla llum il-ġurnata jiena u int aħjar minn Alla għax isbaħ mix-xadina. Mhux vera. Grazzi lilek. Thank you, Vince. U grazzi Alla jsir ħafna ġib permezz tal-programmi tagħkom. Grazzi. Thank you ħafna.